fadal bis seba lokalitajiet li għadhom ma ġeddewx il-karta tal-identità. Dan se wassal sa Settembru li ġej jintemm il proċest ta' tiġdid ta' dawn id-dokumenti. Proċess li beda f'Mejju tas-sena li għaddiet u sewa aktar minn 7 miljun u 50 euro il-parti l-kbira finanzjata minn fondi Ewropej. Sa issa aktar minn 280 persuna ġeddew il-karta tal-identità. Dan ifisser aktar minn 81% tal-popolazzjoni għandha l-karta tal-identità imġedda. Il-manager id l tal-karti tal-identità Filix Vella għalli mill-ewwel ta' jannar tal-2016 se jkunu aċċettati biss il-karti tal identita l ġodda Min jannar 2016 ek ma tkunx ID card biċ-ċippa, kif isarruja fu għall il-Maltin, ma tkunx valida. Ġifeli l-ID cards biss li jkunu elettroniċi kunu validi. Din is sistema elettronika se tiffaċili ta' servizzi. Il-ċippa għanda informazzjoni importanti ta' kull individu, bħad data ta' twelit, post ta' twelit, il u s-sess. Fu kollox il-karti tal identità l ġdida tista tintuza għall ivvjaġġar Attualment għaddej proċess ta' t-ġdid tal-karti tal identità bħad zabbar u l-fgura. Jon os xalaxa swi iżejtu naċxar siġiwi għaddingli u għal-balzan. Il-proċess ta' t tal-karti tal identità Jek għadek ma biddilx il-karta tal-identita għadek fit-ċans. Min ma marx fil-lokalita Jew jow jistajmur fil-lokalita minn dawg li rid Fil-kas li jankammek ma jisibx jistajġi għawnek, għatart house, u għawnek u il-luż għawnek. kasta problema ta' mobilta' id-Departiment jibat rappresentanti fil-dar fejn il-serviz ikun meħtieċ.